L-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS issa jista' jikkredita l-korsijiet li joffri sal-livell 7 tal-qafas Malti tal-kwalifiċi. Dan ifisser li fejn sa ftit ta' żmien ilu l-ITS seta' jikkredita korsijiet sal-livell 5, jiġifieri sa diploma, issa jista' jakkredita wkoll korsijiet fil-livell ta' baċċellerat u anki fuq livell ta' masters. Il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech għalli dan kien proċess twil fuq numru ta' snin li wassal għal bidliet kbar u proċess li involva ħafna nies. Da ħiftħin orizzonti ġodda, aħna diġà qegħdin nimirħu iktar l-len minn pajjiżna. Allura l-istatus tal-ITS ħajola iktar, allura ħanattiraw istituzzjonijiet ta' fama internazzjonali wkoll biex jibdew jikkollaboraw magħna. Sal-lum l-ITS diġà joffri 2 korsijiet fuq livell ta' masters u 3 oħra fuq livell ta' baċċellerat. Dawn huma rikonoxxuti mad-dinja kollha bħal bqija tal-kwalifiċi kollha li joħorġu mill-qafas Malti tal-kwalifiċi li huma ekwivalenti għal qafas Ewropew. Aktar minn hekk l-ITS għandha fost tragwardji oħrajn affiljazzjoni akademika mal-Emirates Academy Hospitality Management li hija waħda mill-ogħla 5 istituzzjonijiet fid-dinja fit-turiżmu u l-ospitalità. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għall-Edukazzjoni Ogħla, Rożan Kuxkiri, qalet li l-awtorità ħarset lejn standards importanti ħafna biex se tagħti lill-ITS din l-awtonomija li qalet magħha ġorra aktar responsabilità. Spjegat li l-proċess ma seħħx mill-lum għal-għada u li l-awtorità se tibqa' segwi x'ikun għaddej. Allura ħarisna jkollha għamilna 2 audits, institutional audits ma' bar minn hekk auditjajna wkoll il-programmi li llum li huma offruti f'livell 6 u 7. Dawk jiġifieri li llum l-ITS tista' tagħti self-accreditation tagħhom. Żiedet tgħid li l-kwalità hija l-aktar ħaġa importanti li tħares liha l-awtorità għaliex fl-aħħar mill-aħħar huma l-istudenti li jridu jgawdu mill-livelli li jiġu offruti għal daqstant, l-awtorità trid tassigura li kull kors offrut ikun tal-kwalità li suppost ikun. Fissret l-ospitalità bħala settur importanti ħafna u m'għandux jgħaddi kollox. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li l-kisba li għamel l-ITS għandha timla lil kulħadd b'kuraġġ għaliex mhux biss laħaq numru ta' standards u kriterji għolin, iżda għandu wkoll ir-responsabilità li jagħmel proċeduri interni li jkomplu jassiguraw il-kwalità. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li l-kwalità trid tkun f'kull livell u f'kull qasam u jekk il-pajjiż irid jinvesti fil-kwalità, irid jinvesti fl-edukazzjoni għax qal li din hija ċ-ċavetta tas-suċċess.